It-tnejn wara nofsinhar 114 immigrant tniżlu f'Malta fil-bażi marittima f'Hayworth wara li ġew salvati mill-Forzi Armati. L-immigranti kienu fuq dingi li kienet jereq. Il-Forzi Armati salvaw l-immigranti li kienu jinsabu f'diffikultà hekk kif kienu f'nofs ta' baħar madwar 53 mil nawtiku nofsinhar ta' Malta. Hekk kif id-dingi kienet jagħmel l-ilma, il-Forzi Armati interferew u l-immigranti abbord id-dingi ġew trasferiti għal fuq il-Patrol Boat P23. Din il-ħidma ta' salvataġġ seħħet fl-istess waqt li saret talba sabiex jidħol il-bastiment MV Aquarius fil-Port Malti. Dan il-bastiment għadu kemm wetta operazzjoni ta' salvataġġ fejn ġew salvati numru ta' immigranti viċin il-kosta tal-Libja. Il-Gvern Malti ma laqax it-talba li saret, fil-fatt intqal li l-aħħar salvataġġ li wetta il-bastiment MV Aquarius ma jaqax taħt il-kompetenza ta' Malta. Il-Gvern Malti stqarru wkoll li ma jinsabx f'obbligu legali sabiex jipprovdi post ta' sigurtà għall-immigranti. F'Ġunju li għadda Malta kienet involuta f'kontroversja simili li nħolqot wara li ma kienx hemm qbil bejn il-Gvern Malti u dak Taljan dwar il-port li għandu jaċċetta l-bastiment MV Lifeline li kellu madwar 240 immigrant abbord fuqu wara operazzjoni ta' salvataġġ barra l-kosta Libjana. Eventwalment il-Lifeline iddaħħal Malta u l-immigranti tniżlu pajjiżna bil-Gvern kien qal li l-immigranti kienu se jittieħdu minn numru ta' pajjiżi Ewropew. Bħalissa fil-qorti għaddejjin proċeduri kontra l-kaptan tal-MV Lifeline Klaus Peter Riesch.